Nilqakom għal programm ieħor mis-sensi la proprjetà Malta l-lum Mijaj Paul Cox minn flok Polina Jus, Mijaj fl studio u l-lum Sandro Ketkuti, president tal Malta Developers Association. l Lonet Sandro e, nehod dal e, dil l-opportunità, nawgura l omur lilek nafli għadek ad kif tlift il-papa, Jumejilu u e, Joseph. E, nishtiqlek l-omor li u l-familja kolla. Ringrazzja, kon nishtiq fissem l-familja kolla kietkuti, tir-ringrazzja il-daw kolla li batunna xie forma so. <laughs> ta' kondoljanzi. Sandu l-ħajat kompli? Ekku. Edinaw e, wara tant programmi minn dis Inti presidenta di l-Association, multa Developers Association, però il-wall propja tal-MDA xinu. Għaxa uħafna jazbu Kollux, tista antkom, antkom mela, li tamlu kollox, tistaw kollox, għandkom il-widna tal-politikant. Mela, l-MDA sewa dinna mistoqsija li mbarra kull minn jismana importanti li jifima. L-Association t għana ija, assoċjazzjoni mamula minn gruppi ta' għanis li huma players fl-industrija illi xtaqna n-organizzaw l-industrija istatajd li m-organizzata bizzajet l-industrija għazgur li le. Qabel ma kina l-MDA, ma kina u xejn tir-rapprezenta l-industrija tal-bini f-pajizna. To be hemm l-FOBC, il-Federation of Building Contractors, il lumina mina maħna, u l-MDA ija association li r-wol taħħaw il-li tiġbor fiħtana nijis il-li jaħdmu fil-industrija, il t-eduka li titkellem tkellem ma politiċi biex naraw xinuwa l-interess tal-pajis u l-interess tal-ekonomija u l-interess u u dak li huma dubil li meta tiġi biex at best practice ġifiri meta tiġi biex taħdem u t-prova iż-żewġ kollox xuxin. Miex faċli, għalli xinti t u Tista ta' me l-għada kem ikollok nis il-li ma' jatuxkas, ikollok nis il-li ma' jinteressom li jkunu ġo għada, ikollok uħrajn li dating dajting d u U ma' dawk il cowboys li għafna drabi jidru forsi għatu l-lisem xazin l-dak li Il-kowbojs kullim kien Appuntu. Appunto. F'kull industrija u fil poplu nġilet. Bizbististist ta' għar għandek nis il-lum waqdin l-epidemija.

u jiddeċidu, jamlu l-policies u jiddeċidu, per eżempju għandek il-planning. Għaw minni għor, għal xajd l-kisma, għaw kullim kien bini bladdoċ, għaw minni għaw dak l-statements. Dak għall għalli ħaristiħaj l-Association, dakija il-planning authority. U għandek il-Building Regulation Office, il-lum bil-BCA. Għandek per eżempju fej il-Superintendenza il ta' Cultural Heritage ta' għana, il-li għandu l-kompetenzi Għandek ħafna shopping departments illi kulħadd għandu l-irwol tiegħu. Aħna m'aħniex il-gvern, aħna association. Issa tidher ikbar millijjel Mdi għalxix, tidher i kbar millijel hemm because we are doers. Aħna ħdimna ta' veru. Aħna r li l-gvern u rejnieħ kemm importanti l-ekonomija saħan saħansitra għamilna l-ewwel studju li qazzar ċentifiku mill-KPMG għatma kien sarda f'pajizna fuq il-bini, kienet l-MDA li ħaddet l-inizjattiva biex tagħmel dan l-istudju. Kollha affarijiet li huma tajbindaw, daw. li limitati tagħna x'hom min jaħseb li l-MDA qegħdin xi ħamsin jew mitruħ aħna, aħna ma qegħdin fl-Association Working Force nies li jaħdmu fl-amministrazzjoni tlieta erba' min-nies. Jiġifieri dak kollox huma tandek il-kumitat li jkun elett mill-membri stess. l-irwol tal-Association aħna huwa illi kemista jista' jkun intejbu li mhix tal-industrija. Għamilna l dal l-Akkademja. Ġiet launched ftit ilu, għandna s-Sur Reja Bela illi nsellimlu minn hawnhekk qed jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna biex n nedukaw u natu courses

l-association u inti personali, kontu attakkati u kritikati ħafna. Għalfej dik l-imġ li jintom lobby group li għettamlu e, l-affarijiet, ovvjament, tal membritakom però pero għas tal-talbija. Ta Eħe, mux ġusta, illi pero fl-istess jinti fima, n-nis ma jafux fejn għandhom ħabtu, ġifri jahzbu l-MDA, ija kollox fl-industrija ma għandhomx ħafna nies li għandek l, l autorità tar-regolamenti, għandek il-planning għalija, għandek il transport multa għalija, għandek is-supretendenza għalija, jiġifieri għandek l-environment għandek l-era oħra, għandek il-lens department autorita oħra, għandek tas-sanità autorita oħra, jiġifieri Nis ma jaffu għomx, memħat familjari li tista isma dak et allora Allo, jiena sforz l-inizjattivi li jħat fajti anka li għwellit l-MDA, li kontijena li għwellit tal-association, ma kienx għu association uħra. għalra, ovvjament, jitkun popolari ma l-industrija fit-tajje fil-ħazin. U dik li taċċetta eħe ċertu kritika personali kattiva tiġi un bat ċertu eħra, Ejra illi mish ejra ta' xol pal mandu kul ċertu element ta' ejra it is human nature. Imma attent mill ejra fil-ħajja, jina kina raċa bravu, ma nistax niprovan gerbu tarax, jow kina raċa kapaxi jasal, ma nistax nħroġ l għajja biex n-waqqaw, ġifiri jina naħseb illi emmu kol agenda li ċertu nis mar nesċilomx jirbħu l-argument u meta xi ħadd ma jirbaħx l-argument jipprova jirb jara kif jitsikak u jattakkak personali Personalna. u jipprova jaqbadlek ma' kull tentufa. Jiġifieri jien hemmhekk mektu befer inħossni iktar irbaħt meta xi ħadd jattakkani personali mhux sabiħa fuq il-familja tiegħi imma jiena drajta, ovvjament tkun hija dan ix-xogħol tidra ċertu kritika, però kritika kostruttiva hija dejjem kritika li toġobni ħafna ikunem min jatini pariri, ikunem min ta' min xekku, u ta' min xekku, kun hu pieċir dik ta' kritika, għax fil-ħajja ta' fkem ta' f, għatma ta' bizzejiet. l-kas ta' Mirjam Paċ, dal-ħar kif tresu u erba min nis l-orti. Ezzat. U inti u l mda ħriċtu st wara li tres u daw kin nis, il-proċeduri li jat u kif għaddej l-investigazzjoni u l-kas. U zgur u koll, aħna, Waħda mill drawback għana jie li meta waqaw il il bina il incidenti jo qabel, dam ħafna l-proċess u għadna sallum ma nafu ġġara, għax aħna interessa għana, li nara u taħmin t-tort, aħna niz, u taħmin t-tort u għal xiex, dak l-incident, mandi lebda dobju, il ħatt minnum ma murmu għaxi propieta posta, ġifiri, Pero, xorta għandik tkun kompetenti F'xolok, jekk inti m'intix kompetenti fxolok, għanna problema. Speċjalment meta m'intix qed taqbad il-folt. Għax qiegħed m'intix qed tipprevedi bizzejed biex ma jerġax isiru. Ma aħna ninkwetaw ħafna u meta Aħna nafu li fuq is-sit m'hemmx id-developer biss, aħna nirrappreżentaw l-iżviluppaturi. Però mbagħad l-iżviluppatur iqabbat il service provider, iqabbat il perit iqabbat l-STO, u iqabbat il kontrattur u l-kontrattur għandu l ħaddimatijaw F'dan il-kas, saħis saġifiri l-izvinuppatura għadu laqqas Imħarreġ Imħarrek, iġifiri... Il-ġlida mill-ċertu NGOs kienet kontra l-izviluppaturi mela sissa tres u erba minnis illi sallum għatlaqqas l-izviluppatur muwa mħarrek. Mela irdu naraw għallura jekk għannix raġun illi il-service provider mux għet jgħamil xoħlu b'kompetenza. Issa naraw, irdu naraw kif għat irdu naraw tort, ta' minn kien it-tort, jistajkun tal-perit, jistajkun tal-STO, jistajkun tal-xol tal-kontraktur, ma' nafux. Ma' nix t fuq il-mertu, pero Ħafna drabi ħel-d-developer. U d-developer, ma' jfessix li d-developer, għal-kun għamil bil-fors xaħġa ħazina. Jista jkun id n-nis li kun qabbat, inti għak it-murant il-mekkanik. U il-mekkanik jinsa, jissik ir il-roti, il-roti, il-skorfini tal-roti. U ta' għalek rota u kollok, eksident. Ma' jkun x-tortijak illi soqt għazin, il-kontort ta' dak li dak il-servizz, dak il-mekkanik il-li ma' s-sikkalek xirroti. Iġi wieħed rrit juqot attent għabel ma' jaqbat u jispara ammenti aħna lek ma' noqdux ni kritika u l-dak u liħor u xorta mux għani kritika laħat. Għax kullħat u għasugġet tal-izbal, pero tal-izbal bri temri tħallas, jiena kikoll l-inċident u naħbat miħak pol. Wikkun Inti muxħat uqtet ħassar, nta' li dispeċini konta t-insoq għal-affariti għak, t-orti għak, għallasni. Sandro ħan waqfek mwen za'jra ħanifqo għal-waqfa għasira għal-reklami ura studio dal-watt. <muchan> Merħba l ura studio propieta' Malta, mija jellum Sandro Ketkuti, President tal malta Developers Association. Sandro t tetklamu t nitkellmu fuq ir-responsabilità tal individu tal-assoċjazzjoni, tal-NGOs, tal-awtoritajiet. E, Ġej qed tiġu kritikati f'dal moment kif għaddejjin minn il-pandemija e, kollox wieqaf tista' tgħid fil-pajjiż, kulħadd jaħdem mid-dar, eċetera, eċetera. Ħlif il-kostruzzjoni. Ħafna e, kritika ta' storbju, trabijiet, xaffir kif waqaf kollox u intom għadkom Mela, ovvijament, umma l-autoritajiet tas s-saxħa li jiddeċidu. Minn għandu jgħafu ma' mandu xieqaf, għafna għall-ħares naqbdu għaxu bat nerġan nġun l-MDA jisa kollox, ġifiri għahna l autorita ta' saxħa s-supretendenza torna lockdown, kollom imorru d-daru koll, kontrattu l-ansiħ, għankun onest. Minn mux u jgħat jimxie ma liġi u mal l-ħinijiet li ta' t-permet l-liġi, minna unek nir daw n-nis, daw l ħaddim kolla illi tu t timorru għaxxol u jgħat jgħadmu għalina l-poplu malti, u metta ħna nistaw forsi għan n li naħdmu mid-dar, vera illi l-industrija tikka ġuna ċertu tikka natrabijiet u storbijiet u dal, pero u għamilnu li daw n-nis t jgħat jgħat u għandhom ir-riski tagħhom ukoll. Għax danna ma tistax istaxkun waħdek fuq sajt. Jiġifieri jiġifieri dawn in-nies għandna nirringrazzjawhom. M'għandniex nirringrazzjaw lill-oħrajn illi qed jiksur liġi. Jiġifieri ma naħsibx li kulħadd qed jikser liġi Hemm numru ta' nies bħal dejjem u f'kollox illi suppost jekk aħna u liġi qed tibbekkjana issa fl-aħħar illi ma jistax jinbeda tħaffir u twaqqi qabel it-tmienja ta' filgħodu, min qed jikser il-liġi nikkundannaħ u għandu jiġi rrapportat lil bca lill-awtorità tal-bini ħalli iwafquh u jiġi multat. U għak għet jisir. Għet jisir enforcement? Jien għamme nix iħat fuq l-enforcement. Għet jisir għamme nħat għal-membri t-sir. Jien nisma li namlu? Id-direttur ġenerali ta' għana, Martes Portelli, kemm il-darba din il rapportat kazijiet li l-bizijaj em fuq ħidijiet li mumiex permessibli bil-liġi. Per esempio, bej s-satej u l-erba ta' l-ofsinar, kull min iwaqqa u kull min jgħat jiskava ir-rijaf ġifri jissa tuqoċ li l-liġi dikiet jittir rispetta. Min għat jiksar aħna kontra min għat jiksar l-liġi dejjem. U musa niproteġi l ħat min jiksar l-liġi. Pero ħafna nies li mhumiex qegħdin jiksru l-liġi u qed jaħdmu bil-prudenza u skont il-ħinijiet permessibbli. U dawk nirringrazzjahom jiena. Semmejt il-Martes. Martes Potelli, li maħtura direttur ġenerali fl-aħħar mm ġimgħa. -hmm. Fl-aħħar sibna xi ħadd tajjeb. sa' sik, ovvjament Martes <ħalibat> hija figura prominenti f'Malta <ħalibat> ġeha il politika <ħalibat> Kif <ħalibat> taħfir li martes, imma għala martes. Għax martes mandiċ background la ta' sviluppatur, la, la, la ta' kontrattur. Xrajt u martes Mela jina il naħdem ma martes Portelli over the last years, martes hija persona uh, reliable ħafna, persona doer, persona li għanda rispett kbir mill-poplu, barra u barra minek ta' fis sujġet Em, kienet shadow minister fuq l-ambjent, aħna dejjem nejdu forsi ma jemlu nix imma illi il-kostruzzjoni, il-bini u l-ambjent imorru fl-imkien, mu miex kontra xuxin, aħna martes naħse fil-qasam tal-ambjent għanda esperienza vasta u nishtiqo xaħat kredibli f'dak il-sujġet, għax um, we want to go there, Aħna rridu nibnu ktar green, rridu nilħu l-miri li jem impoż mill l-Unjoni Ewropea, rridu nużaw prodotti aħjar u koll biex il-konsumatur fl ħar mill l jifranka l-flus. Ehm, Xaħġa uħra illi nara tajjef martis illi ehm, kienet u fil-planning board, kienet decision taker. Savera kienet il-reprezenta partit politiku, Ma bl-istess raġunament anka l-perit Michael Falzon kien president u kien former minister u kol kien fil-politika u kolla mel xol tajjeb ħafna. Tkun trit nis ta' dik il-portata ta' ċertu esperienza. U marti jessi ġifiri minn kejja jekk ma partit jew ieħor, aħna meta tiġi fl-MDA l-importanti li wieħed jilbes il-kappell tal-MDA, u kollan di opinjoni fil-politika u xi kultant dik l-opinjoni tiegħi lejn il-partit li nivvota, immur kontrija. Għaxina l l-MDA. U għek jkun, inti ma tistax. Minti ixti r-rapprezenta l-Associazione. Martis l ma tixti r l-partit politiku li kienet taħdem fi, illum ma tirrappreżenta l-MDA. U naħseb li t-ġab il t ħafna u għan difiduċja li l-MDA s-tikber ħafna. Martes Portelli fit-mom ħatik beranki l-industrija, l-industrija tal-kostruzzjoni, tal-izvilup f'Malta, hija kull fejt ħares, dejjem ngħidu għaddi. <laughs> Ma dikx tara knisja, tara krejn. Tara bini, tara kostruzzjoni tila. Kemija, kemija sostenibli dirrata ta, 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 ta zvilu Sandro? Jien għandil l-opinjoni tijaj fuq il-tip ta' pjanar li sar pajizna u tu mandu ħella um, tal gvern u laqqas li Dinija ġeja minn dejjem. Il-planning huwa sar dejjem mot egoist ħafna u ma sarx fil-interess tal-lokal. Saru u ħafna zbali illi ma tistax t-korreġijom. Enti jek inti il-ek ħajti kolla t ma tistax t-qum ta' 70 sena u t jti s s-sigaretti u l-pulmon ħajirġa jġi daqs li kikwa dek tarbija. Ġifir din li dun daħlu għagħu moħna. Il-liġijiet saru, il-xol sar, il-bini tela, għallura jek nishtiqo xaħġa li ma tistax tkun, jinkun għadin ħolmu u mus tasal li tista r-ranġa fuq li għaw. Ġifir għahna għadin biex il-planning jitjib, biex ikun iktar sostenibli, biex ikun iktar long term. Prakkinti għandek polisi li tista t-waqqa darek u t u penthouse, Hua, yamilik, jena, edlik, ma tista ta' tirħu, il-tort il-ħat min jamelek, jek kan dik dritt ta' Min jien jena pal sejxin għed li jinti ta' mela Il-liġi edha l-kulħat. Kull min għandu dar. Saret liġi f'dal pajis li ma naqbel maħna xej şey, fi 2016, għabel 2016, li kull min għandu terist għaw sabiħa, jistaj għaw jamela flettijiet. Allura ġejna, ħafna mill-irħula tana u l-villagġi tana, tista ta' jt jista jisir kollu flettijiet. Jimma naqbilx. Fejtitla fil-valur u l-kum. Ma' inutli noqt ingor. Ma' inutli noqt ingor. Inutli, għax jek noqt ingor, nam il-kumplament ta' ħajt infern. Għallu għat t-tara kif t-melli għora dak li għaw. Ġifri, bela għallin tinki għaw sajd di boks. Għara dil-pandemija, l-industrija tal-izvilup għat uħroċ iktar b-saxħita? Jina għandifiduċa li għat uħroċ iktar b Specialment dawk il-li kienu bil-aqal. Kienem zmin forsi fejjina mftijam tħazin meta għat-make hay design shines, meta għjina l-kontraturi u l-izviluppaturi, għedġiġtom jinvestu, għax kienaw slowdown gbir f'pajizna. F'moment il-laħat ma jret jinvesti soltim ġiddem, għatt l-omissma, eħja ħanaħdmu, għax ġej iċxol investu kif għaw zmin tajjeb biex t-investi. Karpe dijem jajdu. Seize the moment. Seize the moment. Issa minn kien bilaqal, u sema minni, naħseb l-lum ħajkun pozizjoni ħafna ħjar mill-li qabel. Għax l-lum rajna 6-7 snin ta' ekonomija b'saħħi ta' ferm, kien għom -ha ħadem ħafna, kien għom il-qadbilaqal, kien minn ma li biss iż-żarbuna li ma tiġiex, ovjament. issa minn qad għal ġej t-tern jirġa. Ġifir s se jirġa jieġi zmin, jekk il-bambin irrit, illi l-investiment irrit jieġi directed, fejn se jkun id d domandax mhux neċessarjament id domanda tkun flettijiet, il-bini mux flettijiet biz. Minn għandu ġom uħkun il-bini ġom għalta u flettijiet biz. Jgħat miskin il-bini għandek fabriki, għandek uffiċini, għandek uh, social projects, għandek entertainment projects, min jaff xista jisir. Illum per eżempju diġa rajna xaħġa sabiħa ħafna minn din l-epidemija kolla li ħafna nis sabu li l-om infusom iktar effiċenti jgħadmu mid-dar. Mela jistajkun illi nibdew nibnu proġetti fej minn darom stess innis ikollhom dik il-kamra żejda fejn jistgħu jkunu attrazzati biex jaħdmu mid-dar. Ġifri trid taħseb imbagħad fuq wejs ġodda id-dinja kif kienet il birax il-bieraħ ħadd inbidel. Qatt mhux se terġa' tiġi bħalma konna l-bieraħ. That is past tense. Ġifri jekk xi ħadd ħaseb illi xi darba se nerġgħu niġu bħalma konna ngħidlu. Ġejx xokkalih. Le, inti U biex tajt isma, il-lum id-dinja sejra li dik id-direzzjoni u jiena rritni mxima l-kurrent. U jiena naħseb il l tal l-MDA senerġawna rawa mandu mux. Sandro, b'dak il-komment wasanna, għadda l-ħin, wasanna fit-mim dal-program taħna. Neringrazzjak. għal boħra. Aldar boħra nishti l-omur li l-kol familja kolla fuq tal-fatal papa. Grazzi tal-li kontaw, bħal-dejjem kellem skietta mentu mill-qalb. Grazie Sandro. Thank you very much. Lilkom mill-telespettatori tagħna, grazzi ħafna tal-li kontu dal-programm ieħor mill-sensila proprjetà Malta. Jiena Paul Cox, fisem Polin, inselmilkom.